it-tlieta tal-25 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 8, versi minn 19 sa 21. F'dak iż-żmien ġew għalih ommu u ħutu, iżda ma setgħux jersqu lejh minħabba l-folla. Xi ħadd qallu: ommok u ħutek qegħdin hawn barra u jridu jarawk. Iżda hu weġibhom: ommi u ħuti huma dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jagħmlu li jgħidu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Għaliex Ġesu jidher qed jinjora lill-familjari tiegħu stess meta dawn kienu qed ifittxu lil Ġesu biex ikellmuh. Ġesu qatt ma kien jitlef l-okkażjoni biex jgħallem lid-dixxipli tiegħu lezzjoni spiritwali u l-verità tas-saltna ta' Alla. M'għandniex dubju dwar ir-rispett u l-imħabba li hu dejjem wera lejn ommu u l-familjari tiegħu. Imma f'din l-okkażjoni fejn ħafna inġabru biex jisimgħu lil Ġesu, hu tefa' dawl fuq realtà ogħla ta' relazzjonijiet, dik tar-relazzjoni tagħna ma' Alla u ma' dawk li huma ta' Alla. Alla joffrilna l-akbar fost ir-relazzjonijiet, l-unjoni tal-qalb, tal-moħħ u tal-ispirtu tagħna miegħu innifsu, l-uniku awtur u sors tal-imħabba. L-imħabba ta' Alla qatt ma tiġi nieqsa, qatt ma tinsa, qatt ma tagħmel kompromessi, qatt ma tikdeb, qatt ma tweġġana u lanqas tiddiżappuntana. U għalhekk li Ġesu joffri sfida lid-dixxipli tiegħu u anki lill-istess familjari tiegħu ta' din id-dinja biex jarfu li Alla huwa l-veru sors tar-relazzjonijiet kollha. Alla jrid li r-relazzjonijiet kollha tagħna ikollhom l-eruq tagħhom fl-imħabba tiegħu. L-adozzjoni tagħna bħala ulied ta' Alla titrasforma r-relazzjonijiet ta' bejnietna u tirrikjedi ordni ġdida ta' lealtà lejn Alla l-ewwel u lejn is-saltna tiegħu tas-sewwa u tal-paċi. Inti trid tikber fl-imħabba u fir-relazzjonijiet? Ħalli l-ispirtu ta' Alla jittrasforma lil qalbek, lil moħħok u lir-rieda tiegħek biex tkun tista' tħobb mod sħiħ bil-libertà u l-ġenerożità kif iħobbna hu. Missier tas-sema, int tberikna bil-familjari u l-ħbieb, kemm dawk spiritwali kif ukoll dawk naturali. Għen inħobb qalb kbira bil-modrija u l-ħlewwa. Għamel li dejjem nażel u nfittex ir-rieda mqazza tiegħek. Ħalli nagħmel dejjem dak li hu tajjeb li jumi mill-imħabba fir-relazzjonijiet kollha tiegħi. Amen.